Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-50 sena mit-twaqqif tiegħu, il-Viola Club Malta se jorganizza logħba ta' ħbiberija bejn ex-plejers ta' Fiorentina u ex-plejers tat-tim nazzjonali Malti. Il-ġimgħa wara nofsinhar tħabbar il-programm brabta ma' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet bil-logħba se ssir nhar il-Ħadd 27 ta' Mejju fis-6 ta' filgħaxija fil-ground ta' Taqali. Il-logħba bejn Malta Masters u Gloria Viola se ġġib lejn pajjiżna uħud mill-leġendi tat-tim ta' Firenze li saru idoli tal-klabb matul is-snin. Fost dawn hemm Sebastian Frey, Roberto Ripa, Giovanni Guerrini, Franco Merendi, Maurizio Restelli u Marco Nappi. Dan fil-waqt li mal-Malta Masters se jilagħbu Johnny Bonello, Silvio Vella, Brian Said, Gilbert Agius, David Camilleri u Carmel Busuttil fost oħrajn. Il-President tal-Viola Club Malta, Darren Mikallef, qal li din il-logħba se ssir biex jinġabru fondi għal Puttino Cares. Dan fil-waqt li spjega kif sabiex din ikun possibbli, il-klabb se jonfoq ammont sostanzjali ta' flus li nġabru minn attivitajiet ta' fundraising. Il-President Onorarju Alexander D'Amato spjega li l-idea nibtet madwar sentejn ilu u bdiet timmaterjalizza wara vaganza f'Firenze fl-2017. Id-dħul għall-logħba se jkun b'xejn.